Hija l-iżgħar deputat mara fil-Parlament Malti, l-ewwel ekonomista mara miż-żewġ naħat tal-Kamra. Kristy Debono hija waħda mill-10 deputati nazzjonalisti ġodda fil-Parlament. Tkellimna magħha dwar kif tara r-rwol tal-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni. Il-Partit Nazzjonalista għandu jkun oppożizzjoni, għandu joffri oppożizzjoni kostruttiva, iżda wkoll oppożizzjoni li jikkritika fejn għandu bżonn jikkritika u anke jipproponi politika fejn jista' u politi sabiex jara jħares il-ġid lejn il-poplu Malti u għawċu kollu. Tisħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu juża dan iż-żmien biex jiġġedded sabiex ikun jista' joffri politika li tappella għall-poplu Malti. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li propju dejjem għaraf jiġġedded. U issa fil-verità huwa l-proċess fejn għandna niġġeddu, fejn għandna nkunu aktar viċin in-nies, fejn għandna nisimgħu u nitkellmu man-nies sabiex il-politika tagħna li għandna nemmen ħafna fil-politika tagħna nerġgħu tkun il-politika li propju tappella aktar maġġoranza tal-poplu Malti għawċu kollu. Kristy hija waħda mill-5 deputati nisa eletti fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. X'kontribut temmen li jistgħu jagħtu d-deputati nisa fil-Parlament? In-nisa jistgħu jġibu aktar dak l-aspett uman u propju huwa dak is-sabiħ tal-parteċipazzjoni tan-nisa li minn kull aspett ekonomiku, aspett soċjali, minn kull aspett tas-saħħa, aspett anke aspett legali, in-nisa jistgħu jħarsu lejn kull aspett b'mod olistiku b'mod partikolari dak l-aspett uman. Issostni li bħal ekonomista se tkun qed taħdem biex taċċerta ruħha li pajjiżna jibqa' jikseb riżultati ekonomiċi pożittivi. Insenat il-kontribut tiegħu l-ewwel ħaġa biex ukoll nara li kemm jista' jkun anke mill-oppożizzjoni nibqgħu fid-direzzjoni tajba naħseb l-akbar ċertifikat li kellna. Żgħar ħames jekk propju b'mod kif mexxejna l-ekonomija u għalhekk nippruvaw nagħtu l-input tagħna b'mod dejjem anke fejn nistgħu nkunu l-aktar kostruttivi wkoll bl-inħarsu l-ekonomija tal-pajjiż. Kristy ħadmet fis-settur finanzjarju u wara fis-settur tal-gaming, fi żmien meta l-iGaming kien għadu fil-bidu tiegħu. Brabta ma' dawn iż-żewġ setturi li tweldu u żviluppaw taħt Gvern Nazzjonalista hija tittama li l-Partit Laburista jiret il-viżjoni li kellu il-Partit Nazzjonalista kif wiegħed li se jagħmel. Kristy poġġiet li żgħażagħ fiċ-ċentru tal-kampanja tagħha u temmel li żgħażagħ għandhom rwol importanti fit-tiġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista. Hija tqis li l-fiduċja tal-poplu tabbija b'responsabbiltà u tenniet l-impenn tagħha li tkun il-vuċi tal-poplu fil-Parlament Malti.